Bejn il-ġimgħa u s-sibt pajjiżna irreġistra 94 każ ġdid ta' COVID-19 filwaqt li 219 persuna fiequ mill-virus fl-istess perjodu ta' żmien. Dan ifisser li l-każijiet attivi f'pajjiżna issa niżlu għal 1847. Fl-aħħar sigħat fortunatament ma kien hemm ebda fatalità kawża tal-COVID. Sal-lum in-numru ta' vittmi kaġun tal-virus fil-Gżejjer Maltin sa mill-bidu tal-pandemija law huwa ta' 423. Min informazzjoni maħruġa mill-Ministeru tas-Saħħa sar magħruf li fl-isptar bħalissa hemm 30 persuna rikoverata bil-COVID, bitnejn minnhom qegħdin jinżammu fit-taqsima tal-kura intensiva. Mill-każijiet irrappurtati il-ġimgħa l-età medja ta' dawk infettati kienet ta' 33 sena. Intant qed ikompli jsir it-tilqim ta' dawk kollha li sa issa ma kinux ħadu l-vaċċin biex sa sibt filgħodu kienu ftit inqas minn 381,000 il-persuni imlaqma b'mod sħiħ f'pajjiżna. U brabta mal-vaċċin il-korp tal-Pulizija qed iwissi dwar scam fejn persuni qed jintalbu dettalji personali tal-bank sabiex jingħataw iċ-ċertifikat tal-vaċċin. Dan iċ-ċertifikat huwa disponibbli għal kull min huwa mlaqqam fuq is-sit elettroniku ċertifikatvaċċin.gov.mt.